Bejn l-2021 u l-2023 il-beħ fil-Pitkalija żdied b'7 miljun euro. Ma' TVM News il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija tal-Ikel Brian Vella attribwixxa dan ir-riżultat għar-riforma li saret fil-Pitkalija li fost oħrajn tinkludi sistema ta' aġenti minflok Pitkala li jieħdu ħsieb il-beħ tal-prodotti tal-bdiewa. Spjega li b'kollox hemm 10 aġenti fosthom dawk tal-Koperattiva Ċentrali tal-Bdiewa li operaw b'sistema ta' kummissjoni li qal qed trendi iktar għal bdiewa. Żdied minn 21 miljun mill-2021 sal-2023 tela għal 28 miljun. U dan huwa inkoraġġanti kemm għalina għaliex il-ħidma li qegħdin nagħmlu favur is-settur agrikolu qed ħalli l-frott. Mistoqsi minn TVM News dwar l-ilment tal-bdiewa li m'hemmx biżejjed kannestri li fihom iġorru l-frott u l-ħxejjex, is-Sur Vella qal li din hija kwistjoni li tqum kull sena f'dan il-perjodu li qed tiġi indirizzata fost oħrajn permezz tax-xiri ta' kannestri ġodda. Fl-aħħar ġimgħa żdiedu 8,000 kaxxa u mistennija jiżdiedu oħrajn. Is-Sur Vella żied jgħid li l-Aġenzija fil-ġimgħati li ġejjin se tintroduċi sistema li żżid it-traċċibilità tal-kannestri u se jkun illegali li frott u ħxejjex importati jitpoġġew fil-kaxxi tal-Pitkalija. Ħan imbuttaw il-qudiem legal notice li ħa tidentifika li min għandu l-kaxxi tal-Pitkalija u qed jużaw b'mod ħażin, pereżempju ikollna rapporti fejn fil-kaxxi tal-Pitkalija jintefa' prodott importat. U dak ovvjament aħna ma rridux. Is-Sur Vella qal li mistennija tiddaħħal is-sistema ta' barcoding li tagħti lil konsumatur informazzjoni dwar minn fejn ikun ġej il-prodott bilan li jonqos l-abbuż li prodott barrani jinbih bħala prodott lokali. Mal-1800 bidwi huma reġistrati mal-Pitkalija li llum il-ġurnata jsegwu kif sejjer il-prodott tagħhom online. Għamilnilu anka portal il-bidwi.gov fejn jista' jidħol online u jara wkoll anka il-prodott tiegħu kemm ġab flus. Is-Sur Vella spjega li l-ħaxix li ma jinbieħx jinġabar u tittieħed nota tiegħu qabel. Dak li ma jkunx għadu tajjeb għal konsum jgħaddi għand il-waste surf biex isir kompost u jerġa' jgħaddi għand il-bidwi. Il-ħaxix li jkun tajjeb jitqassam lill istituzzjonijiet waqdiet li jgħinu lil minnu fil-bżonn.